Matul dan il-programm, bosta kienu dawk li għamlu l-interventi tagħhom fejn fost oħrajn tkellmu dwar il-kampanja elettorali pożittiva tal-Partit Laburista. Silvana Brennan qalet li l-proposta tal-Partit Laburista dwar servizz ta' childcare b'xejn hija bżonn juża ħafna u ser twassal biex aktar nisa joħorġu jaħdmu. Lili ovvjament għax tolqotni direttament jiena nrabbi 4 tfal, waħdi jiġifieri jekk biss noqgħod kemm infaqt childcare 4 tfal biex rabbejthom biex stajt inkompli naħdem biex inkun nista' rabbihom, infaqt 40,000 euro. Childcare. Jiġifieri vera tkun xi ħaġa pożittiva li aktar biex ninkoraġġixxu aktar nisa biex jaħdmu. David De Gabriela li ġej mis-settur tat-teknoloġija tal-informatika faħħar il-manifest elettorali u l-proposta tat-tablets lill-istudenti. L-ewwel ħaġa huwa manifest li ma ġiex ippreparat minn ġimgħa qabel tħabbret id-data tal-elezzjoni definittivament. Ix-xogħol li hemm fih huwa xogħol li l-ewwel ħaġa ta' min ifaħru u jmur lura għal ħafna snin xogħol li sar konsultazzjoni wiesa ħafna ma' setturi varji fis-soċjetà u propju dak huwa li tagħna riżultat li tagħna proposti li verament in-nies jixtiequ jaraw u jixtiequ jisimgħu. L-opinjonista Godfrey Grima qal il-Partit Laburista issettja l-aġenda tal-kampanja elettorali li matula wera maturità u intelligenza kbira. Godfrey Grima qal il-manifest tal-Partit Laburista ħoloq sentiment ġdid fil-pajjiż. Qed ma rajna kampanja pożittiva u intelligenti bħal di, l-iktar li hija kampanja intelligenti. Għaliex? Għax mhix qed tipprova twiegħed xi ħaġa biex tieħu vot, qed tkun onesta kontra xi ħadd illi issa ilu żmien ma jkunx onest magħna. Jien nisma' Min-naħa tiegħu John Abela li ġej mill-qasam tas-settur finanzjarju qal li tul din il-kampanja elettorali ħarġet id-differenza bejn iż-żewġ partiti. Partit Laburista għal Abela li qed jipproponi għal futur kontra Partit Nazzjonalista mixħud fuq in-negattiv. Inħoss li l-istrateġija illi kien hemm bejn iż-żewġ partiti kienet differenti. Kenna partit illi kien qiegħed jipproponi proposti għal futur. Kien hemm partit ieħor li fl-opinjoni tiegħi kien iktar mixħud fuq lat negattiv. Heathcliff Farrugia qal il-mexxej Laburista Joseph Muscat diġà twettaq dak li wiegħed għaliex f'din il-kampanja elettorali rajna stil ġdid ta' politika. Fil-verità, dan l-istil ġdid ta' politika qegħdin fih u qegħdin ngħixuh diġà. Faħħar il-kampanja pożittiva tal-Partit Laburista li fit-tfassir tal-manifest elettorali involvit b'mod dirett liċ-ċittadin. Bħala eżempju huwa qal li s-suġġeriment li jagħmel biex l-istipendja l-istudenti jinħadmu għabbażi l-għoli tal-ħajja il-kola ġie milquh. Jiena ħassejtni totalment, kif rajt il-proposta ħassejtni totalment li jiena parti minn dan il-manifest elettorali u ħassejt li verament dan il-manifest elettorali kien ibbażat verament fuq l-idejat li taw in-nies. Persuna oħra li wkoll hija tal-opinjoni li l-Partit Laburista huwa trejl quddiem hija Lara Boffa. Il-Partit Laburista qiegħed jippromuovi bidla fil-mentalità li mhix ħaġa faċli ma hija realistika u fattibbli. And it's the only way forward. Min-naħa tiegħu Charles Baileys, persuna LGBT, qal li huwa l-Partit Laburista biss li jista' verament iħares id-drittijiet ta' dawn il-persuni. Fosthom permezz twaqqif ta' kunsill konsultattiv li b'konsultazzjoni mas-soċjetà LGBT f'pajjiżna ifassal liġijiet f'dan il-qasam. L-iktar ħaġa li ġbitni ma fil-programm hija li mhux se jaqbad u jitfanna liġi hemmhekk imma se jilaħħaq kumitat konsultattiv u se nkunu aħna stess li se naħdmu fuq dan-liġijiet. Tkellem ukoll il-Malti Awstraljan John Aquilina li ilu nieqes minn Malta 57 sena imma jieħu gost jisma' lajta ta' Malta tagħna lkoll. Alla volja jien bħal Malti li neqes minn Malta 57 sena, għaw parti li issa qed jgħid li Malta hija tagħna lkoll u jien Malti wkoll. Carmen Uvella li koordina x-xogħol fuq il-manifest qal li dan il-manifest jista' jitwettaq jekk il-poplu jagħti l-fiduċja lill-Partit Laburista fid-9 ta' Marzu li ġejn fejn hemmhekk tibda t-triq tal-Għaqda Nazzjonali. Il-President tal-Partit Laburista Stefan Zrinzo Zoppardi qal li dan il-moviment huwa lest li jġieled kull forma ta' intolleranza f'kull qasam biex Malta tkun verament tagħna lkoll.